Gwen's Cooking Club, il lum ħanerġgħu insifru ħanerġgħu naqbdu l-ajruplan, però ħammarru pajjiż differenti. Ħammarru ċina! Ħansajru riċetta ċiniża li jiena żgur li ser toġobkom. Sensajru papra bil-kabocċa taċ-Ċiniżi. Nispera li qed tatajjeb Chinese cabbage kabocċa taċ-Ċiniżi. Mela, l-ingredienti li ħannużaw huma sidra tal-papra, kabocċa taċ-Ċiniżi, soy sauce, sos tal-ħut, żejt veġitali, żejt tal-ġunġlien, ġunġlien, tew u daqsxejn ilma. Mela, ejjew miha jinnaħar oħra ħam ibdew din il-kwak. Jien mill-ewwel spiċċajt iċ-ċina propjament fil-kċina, sabt il-kċina, mela issa ġottaġa nsħun ħan tfa iż-żejt tal-ġunġlien u l-żejt veġitali. 30 sekonda. Għal-ċin inqas u għal-itfa il-tew. Kif tafu il-tew jisir mal-lowel u għadu mijaw għaxin kalla jenħar il-kom, għal-itfa mal-lowel il-sitja tal-patra u għal-ħallakom sewa. Bħalma tafu il-papra ma tajsu għuħin biex jisir, kif qed taraw tiġà biddet il-kulur, issa li ħanagħmel ħanġib il-sos tal-ħut, is-soy sauce, l-ilma u l-kabocċa taċ-Ċiniżi u nħallihom għal madwar 4 minuti. Li biex namel naqa ġunġlien għal-prezentazzjoni u bazzikament plaċ-Ċiniż lest u kol. Għaraw naqax jidrilkom. Grazzi kbira lil-Valerie u lil-Marco lil-team kollu ta' hashtag kikrete tal-li reġaw ħallewni biex namel riċetta fuq il-program verament sabiħ taħkom. Jina Gwen minn Gwen's Cooking Club. Intemilkom. Ciao u saħ.